Għalkemm is-settur tal-arti u d-divertiment ħafna drabi ma jingħatax priorità, dan huwa settur illi fih jaħdmu ħafna professjonisti. Huwa wkoll settur li jista' jiġġenera turiżmu ta' kwalità. Kien dan il-messaġġ li waslet Marija Gallia waqt il-programm NetLife ma' Robert Cremona, fejn fost l-oħrajn tkellmet dwar il-proposti li ppubblikat il-MEA, l-Assoċjazzjoni tal-Arti u d-Divertiment għal budget 2025. Creative Industries huwa settur li għandu ħafna potenzjal ekonomikament, mod soċjali u anka b'mod li jiġġenera u jattira wkoll investiment lejn pajjiżna u anka minn mod ta' turizmu pereżempju, hemm il-culture tourism li jattira turizmu ta' ċertu kwalità, ġifieri is-settur tagħna huwa vast u jidħol f'ħafna elementi. Gallia tkellmet ukoll dwar l-importanza li l-gvern jinvesti fit-talent lokali. Jekk aħna ħaninvestu ammont festivals, irdu naraw li l-ammont li qed jiġi investit fil-kreattiv u fis-settur, pereżempju nagħtu każ il-film, huwa b'xi mod ma jkunx hemm diskrepanzi kbar. Aħna qed nimbuttaw żieda ta' fondi fuq setturi speċifiċi imma anka fuq setturi in ġenerali. Spjegat kif il-film fanda l-artisti lokali huwa ta' €1,000,000 u dan irid jinqasam bejn diversi artisti. U għalhekk l-istess artisti lokali qed jitħallew f'pożizzjoni fejn ma jistgħux jikkompetu ma' artisti oħra internazzjonali. Jekk aħna nieħdu pereżempju feature film jiswa bej minimum 1 million sa 1.2. Issa, hemm sistema ta' co-production. Co-production tinħoloq li film lokali ikollu ammont ta' flus, per eżempju 50% mill-budget kollu, biex ikun jista' isib co-producer barra minn Malta, biex ikunu jistgħu jaħdmu flimkien u jinvesti f'dal-film. Li qed jiġri f'Malta li dak il-50% qasbis qed jilħuh il-productions, allura ma kollhom limitations biex isibu co-productions barra minn Malta. Marija Gallia saħqet li l-MEA mhijiex kontra l-investiment films internazzjonali, però stqarret li s-settur lokali ma jistax jitħalla lura. Proposta oħra tal-MEA ili l-Arts Council joffri fondi lis-setturi kollha u li jkun hemm investiment akbar f'din l-iskema. Apparti don kollu, kwistjoni oħra li qed jaffaċċjaw l-artisti hija l-problema ta' spazju. Pereżempju barra Malta jeżistu affordable art spaces għall-studio, hemm anke affordable art housing għall-artisti. Il-kirjiet mhumiex ilaħqu magħhom, għaw problema ta' studios, għaw problema ta' storages u għaw ukoll problema ta' creative enterprise organizzazzjoni in ġenerali biex ikollok spazju hija saret vera diffiċli f'dan is-settur. Marija Gallia temmed b'appell sabiex is-settur tal-arti u d-divertiment ikun rikonoxxut aħjar. Ejja narfu l-importanza li hemm milli ejja ngħinu l-artist, li hemm milli ejja nagħtu ftit fondi, irridu narfu kif da s-settur jista' jpoġġina fuq pjattaforma differenti internazzjonalment. Hemm pajjiżi li jiffukaw l-istrateġija kollha tagħhom fuq il-kultura u l-arti. Għalfejn qed ninvestu biss fil-films li nġibu Malta, għalfejn ma ninvestux ukoll f'setturi oħra. Fl-aħħar jiem il-Partit Nazzjonalista ħabbar li se jkun qed joffri spazju lill-artisti lokali sabiex jesebixxu wirjiet fid-Dar Ċentrali. Dan filwaqt li se jinvesti biex titwaqqaf orkestra żgħira li tkun qed tagħti performances b'mod regolari.